Fl-istazzjon tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili ta' Ħalfar ġew ppreżentati 10 vetturi ġodda li se jkomplu jintużaw fl-operazzjonijiet tant importanti għas-sigurtà tal-poplu Malti. Dan sar b'investiment ta' 170,000 euro. Waqt il-preżentazzjoni il-Ministru għall-Intern u s-Sigurtà Nazzjonali Michael Farrugia qal li dawn il-vetturi huma parti minn strateġija wiesa f'ċirkostanzi li jsalvaw il-ħajjiet. Dawn il-vetturi jistgħu jintużaw jaslu qabel il-vetturi l-kbar, spjega l-Ministru Farrugia. Saħaq li l-ħadd li għadda permezz ta' dawn it-tip ta' vetturi ġiet salvata ħajja ta' persuna li kienet qed tikkontempla li twettaq suwiċidju. Id-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili mhux qiegħed hemm biex jiġġieled in-nirien biss, sostna il-Ministru Farrugia, li fisser kif il-korpi dixxiplinati jridu jikkoordinaw iżjed bejniethom. Bħalissa għaddej numru ta' desktop exercises fiħdan il-Ministeru li ħajkun qegħdin iwasslu biex il-korpi dixxiplinati jkun jistgħu jaħdmu aktar flimkien, ikunu jafu aktar lil xulxin, ikunu jafu il-parti tal-parteċipazzjoni tagħhom biex is-servizzi ta' emerġenza ikunu jistgħu jagħtu l-aħjar servizz fiċ-ċirkostanza u f'kull ċirkostanza li jistgħu jsibu fihom. Il-Ministru Farrugia qal li fi żmien li ġej bosta rekruti ġodda se jiżdiedu mal-forza tant importanti għal pajjiżna. Id-Direttur tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili Emanuel Bsajla spjega kif ir-responsabiltajiet fuq id-dipartiment li jmexxi kibru. Għandna xogħol verament wiesa iżjed fiħdem għandna responsabilità tas-sigurtà li nżommu nħarsu s-sigurtà tat-tifi tan-nar u daw il-karozzi se jservu biex l-uffiċjali jkunu iktar għandhom transport iktar modern u effiċjenti. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.